l-14 il-ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien daħal fija l-Ispirtu u waqqafni fuq riġlejja u smajt kien qiegħed jgħidli. Qalli, O bniedem, qiegħed nibatek għand wlied Iżrael, ġens ta' nies rashom iebsa li rvellaw kontra tiegħi, dinbu kontra tiegħi, huma u missrijiethom sal-lum stess. Huma nies wiċċhom sfiq u qalbhom iebsa. Sa nibatek għandhom biex tgħidilhom. Dan jgħid sidi l-mulej, jisima' u ma jisimgħux. Nies ta' ras iebsa huma, ħajkunu jafu li hemm profeta f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Għajnejna lejn il-mulej, sa ma jkollu ħniena minna. Lejk nerfa għajnejja, int li tammar fis-smewwiet. Ara, bħal għajnejn il-qaddejja lejn id sidhom. Hekk għajnejna lejn il-mulej. Għajnejna lejn il-mulej, sa ma jkollu ħniena minna. Bħal għajnejn il-qaddejja lejn id sitta. Hekk għajnejna lejn il-mulej. Alla tagħna sa ma jkollu ħniena minna. Għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ħen għalina, mulej, ħen għalina. Għax mitmuha sa x-xaba bit-tajjir, imxabba għall-aħħar ruħna biż-żebliħ tal-għonja bit-tajjir tal-gburin. Għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, biex ma mhux nintefaħ bija n-nifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet, tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan, biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk tliet darbiet tlabt il-mulej biex hi tidbiegħat minni. Iżda hu weġibni. Biżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm iddajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debbulizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxa bid-debbulizzi tiegħi, bit-tajjir, blaks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejja minħabba Kristu. Għax meta nkun dajjef, inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. L-Ispirtu tal-mulej fuqi batni nwassal il-bxara t-tajba lil-fqajrin. Thank you.
qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-Sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu. Minn kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li natalu biex saħan sitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-Mastru d'Axxa bin Marija uħu ġagbu u Ġoze u Ġuda u Xmur? Uħu tul-bniet mhumiex hawn magħna? U huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Qalilhom Ġesu: Ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. U mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu.